Nilqakom għal dana it-tielet programm f'dina s-sensiela ta' programmi hemm miktub, sensiela li bħalissa qed insejħula Gens, Maħtur, Nazzjon, Qaddis, Poplu Miksub. U qed nitkellmu fuq il-poplu tagħna fuq kif Alla isejjaħ il-poplu tiegħu biex joħroġ minn dak li huwa ħażin u jgħaddi għal dak li huwa tajjeb. U rajna fl-ewwel programm kif Alla għal 5 darbiet jirrepeti l-istruzzjoni tiegħu sabiex aħna noħorġu minn dik it-tip ta' ħajja. Qed jgħidilna oħorġu minnha ja poplu tiegħi biex ma jkollkomx x'jaqsmu mal-kastigi li jiena ser nibgħat fuqha. Qed jitkellem fuq is-sistema Babiloniska tad-dinja mhux biss fejn tidħol l-ispiritwalità imma anke fejn tidħol it-tmexxija tal-pajjiżi tal-kontinenti. Nafu illi Alla kien ta' il-liġi lill-poplu tiegħu sabiex u seta' jkun dak li jmexxihom. Jekk il-poplu jażel li jimxi mal-liġi tal-Alla ma kienx għalfejn ikollu bżonn prinċpijiet, rejiet, prim ministri u presidenti u x'naf jien. Imma il-poplu bħalma tgħidilna l-istorja meta naqraw il-Bibja ried li jkollu re bħal pajjiżi oħra. U Alla għalhom tridu re intikom re. Alla volja kellhom il-Kostituzzjoni ta' Alla fuq x'jimxu u dak li ġara matul iż-żminijiet imbagħad kulħadd baqa' jitkaxkar mad-dinja li disgrazzjatament ma tafx l-Alla bil-liġijiet li jgħaddu l-pajjiżi fosthom il-pajjiż tagħna Malta. Naraw kemm dan il-pajjiż fir-realtà huwa maqtuħ minn Alla u għall-bogħod minn Alla meta inti tgħaddi ċertu liġijiet li Alla jaborri, Alla jobot u Alla jgħidilna biex noqogħdu l-bogħod minnhom u ma nagħmluhomx, allura inti b'dak il-liġijiet qed turi li l-Alla ma tafux u li qiegħed verament il-bogħod minnu. Kif irdu nagħmlu biex nerġgħu nersqu lejn Alla u nkunu qribu u nkunu parti mill-poplu tiegħu huwa billi naraw x'qed jgħidilna meta qed jgħidilna oħorġu minna ja poplu tiegħi. U rajna fit-tieni programm illi meta l-mulej joħroġna minn dak li qed isejħilna minnu ikun qed joħroġna minn ġodlam għal ġoddaw. Konna qegħdin ngħixu fid-dlam f'dinja mudlama għalkemm għandha ħafna tledlix u ħafna kuluri u ħafna dwar din id-dinja, imma d-dinja hija mudlama. U Alla qed qegħdin nisma' oħorġu minn din id-dinja u idħlu fis-saltna tiegħi, idħlu imxu warajja wara l-liġi tiegħi. U jkun għaddiena mid-dlam għad-dawn. F'dan il-programm se naraw xi ħaġa oħra li Alla l-missier ikun qed jagħmel meta qed jgħidilna biex noħorġu mis-sistema ta' din id-dinja u ngħaddu għas-sistema tas-saltna anke issa minn fuq din l-art bħalma nafu Jexua stess talab Allu speċi toħodhomx ma nitlobx li toħodhom minn fuq id-dinja imma bħalma jiena qiegħed fid-dinja u qiegħed fis-saltna tiegħek hekk ukoll biegħed il dawn in-nies mill-ħażen u daħħalhom fis-saltna tiegħek. U dak li qed jagħmel Alla meta qed jgħaddina mid-dlam għad-dawl fil-programm tal-lum se naraw it-tieni biċċa, issa t-tieni ħaġa li Alla jkun qed jagħmel meta qed isejħilna minn noħorġu minn fejn qegħdin u nidħlu f'dak li qed jistidilna għalih hu. U f'dan il-programm se naraw kif Alla qed isejħilna mill-ħażen li konna ngħixu fih. Alla qed isejħilna biex noħorġu mid-dinja imqarqa, dinja pagana, dinja li mhux verament taf il-Alla u rridna ngħaddu għal verità biex insiru nafuh. Mela f'dan il-programm ħanaraw kif Alla ridna noħorġu mill-iżball li qed ngħixu fih, mill-ħażen, mill-qerq li qed ngħixu fih u issa ngħaddu biex nidħlu f'saltna ta' verità. U x'inhi l-verità? Il-verità hija xejn għajr il-kelma ta' Alla. Irreferja ħafna għalija kemm Jexua u kemm is-Salmista narawhom f'dan il-programmi meta it-tnejn huma mhux huma biss ta' ġifieri il-profeti u anke l-apostli dejjem irreferaw għall-kelma ta' Alla bħala li hija l-verità. U meta kienu qed jirreferu għall-kelma ta' Alla meta David kien qed jirreferi għall-kelma ta' Alla żgur kien qed jirreferi għat-Tora ma kienx qed jirreferi għall-Evanġelisti fit-Testament il-Ġdid għax kienu għadhom qażbiss twildu kienu ilhom xi 500 sena l-bogħod daw biex jiġu ma kienx qed jitkellem fuq l-ittri ta' Pawlu jew tal-Apostli l-oħra ma kien qed jitkellem fuq il-liġi ta' Alla. U kien qed jgħidlu il-liġi tiegħek, it-Tora tiegħek hija verità. U Alla jrid joħroġna minn din id-dinja meta qed jgħidilna noħorġu minnha qed jgħidilna oħorġu minn din id-dinja ta' u tal-infals u ejjew issa
imxu wara l-liġi tiegħi, wara l-istruzzjoni tiegħi, wara il-verità tiegħi. U dina Alla ilu li għamilha ħafna, għamilha fi żmien Mose, l-ewwel ma beda b'Abram ħareġ il-Abram mill-art tal-Kaldin, art tal-Pagani, u għallu issa ħanibatek fart fej ħanażel jiena fart imweda, nafu li Abram kien jimxi mal-liġi tal-għax kien tal-lima minnant Noe u Xem, min-naħa l-oħra, u mbagħad naraw l-istess ħaġa simili jagħmel referenza li il-profeta Ħosea, profeta li għal xi raġuni ma tantx nisimgħu fuqu fil-knejjes, fil-fatt fil-knejjes ma tantx nisimgħu fuq il-profeti u fuq il-liġi tal-Alla, illa għaliex nerġa' ngħidu huma knejjes imqarqa, huma knejjes l-Alla qed jgħidlek isma' oħroġ minnhom ja poplu, għax huma qarrieqa qed itub tal-infalz. Araw xejn Ħosea. Jekk tmorru miegħi fil-Bibja bħal dejjem araw li jkollkom il-Bibja magħkom ħbib tiegħi, għax illum se nitkellmu ħanaraw xi skritturi minn Bibji differenti, importanti li jkollkom imqar waħda ma' ġembkom ħalli taraw x'qed ngħidu f'dan il-programm. Jekk immorru fil-kapitlu ta' 11 tal-ktieb ta' Ħosea, vers wieħed jgħid hekk. Meta Iżrael kien tifel ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħtlu lill-Libni. Hawnhekk qed jgħid fuq meta Alla ħareġ il-poplu Iżraelit biex jifdih biex jeħilsu minn l-Eġittu, dak li qed jgħid. Meta l-Eġittu kien tifel ma jfissirx li qed jitkellem fuq Ġakob meta kien tifel, għax Ġakob meta kien tifel ma kienx qiegħed jgħix l-Eġittu. Imma mbagħad nafu li Ġakob alla bidillu ismu sar Iżrael, Iżrael kellu 12 il-wild subien, u daw jiffurmaw it-tribujiet ta' Iżrael li ttieħdu marru minħabba l-ġuħ li kien hemm dak iż-żmien. Ġewwa l-Eġittu u wara 400 sena dawn kienu spiċċaw skjavi tal-Eġizzjani imma Alla sejħilhom barra minn hemm. Alla volja kienu żara ma kinux għadhom jafuh dik li tfisser, għaliex għax kienu jafuh bħala El Shaddai ma kinux jafuh bħala dak l-Alla tal-Bibja dak li nsejħulu Jahwe, jew forsi sejjaħlu inti Jaħuva jew Jaħuwa jew Jaħaħuwa, sejjaħlu li trid, nitkellmu fuq Alla tal-Bibja. U Alla tal-Bibja huwa li sejjaħ l-Iżrael barra minn l-Eġittu, barra minn dak li huwa dnub, barra minn dak li huwa ħażin, barra minn dak li huwa fals, għal-verità. Illa li xtinsewx il-poplu Iżraelit li kien jammar ġewwa l-Eġittu matul iż-żmien f'400 sena tkaxkar ma' tradizzjonijiet Eġizzjani, tkaxkar wara l-allat tal-Eġizzjani, tkaxkar wara twemmin tal-Eġizzjani. Huwa biss meta bdew ibatu illi daru il-karba tagħha daret lejn Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Ġakob. U Alla għax huwa ħanin sama it-talba tagħhom u ħelishom. U din hija minn xiex ħelishom allura rridu naraw minn xiex ħelishom. Ħelishom minn xi ħaġa li kienet falsa, kienet xi ħaġa fake u hawnhekk fejn nidilkom jien isma' ejja nistudjaw il-kelma mhux sempliċement naqrawha. Xi tfisser il-kelma falsa? Il-kelma falsa, d-definizzjoni tal-kelma falsa hija xi ħaġa qrib ir-realtà li kapaċi tqarraq bik. Imma mhijiex il-verità, hija qrib il-verità, hija qrib dak li suppost qed timxi warajh imma mhijiex dak li suppost qed timxi warajh. U allura qed tqarraq bik. Għalhekk hija falsa u Alla minn hemm qed joħroġna meta qed joħroġna minn dawn ħafna twemmin magħmul mill-bniedem, twemmin li magħmul jew ġewwa Ruma jew inkella ġew knejjes Amerikani, twemmin nerġa' ngħid magħmul mill-bniedem Alla qed jgħidilna uħorġu minna wliedi ħalli ma tgħidx il-kastik tiegħi fuqha ma tkunux parti minnhom. Imma qed naraw li Alla sejjaħ il-poplu Iżraelit minn xi ħaġa falsa għal verità. Kif nafu li sejħlhom għal verità? Għax ħadhom fid-deżert taħt Mount Sinai 50 jum wara li ħarġu mill-Eġittu tom it-Torah, tom il-liġi, tom il-Kostituzzjoni, tom il-kitba ta' żwieġ. U l-istess ħaġa jagħmel magħna ħbib tiegħi. Meta Alla jsejħilna biex noħorġu minn din id-dinja, qed isejħilna biex inkunu parti mill-poplu tiegħu minn Iżrael. Biex inkunu mlaqma. Mela jekk aħna imlaqma ma' Iżrael, issa għandna l-istess Kostituzzjoni spiritwali li rċieva Iżrael, mhux qed nitkellem fuq il-poplu li jammar ġo Iżrael illum, u qed nitkellem fuq il-poplu spiritwali. Irid ikollok il-Kostituzzjoni
li hija t-Torah li Alla ta' fuq il-Muntanja Sinaj biex timxi wara Alla, irid ikollok ukoll il-liġi li Alla ta' lill-poplu Żraelit taħt il-Muntanja Sinaj li hija l-istess ħaġa li qed nitkellmu fuqha l-Kostituzzjoni u jrid ikollok il-kitba ta' żwieġ Alla qed jgħid isma' din il-Kostituzzjoni, din il-liġi tiegħi, din it-Torah trid tagħmel biex tkun tista' tikkwalifika bħala l-arusa tiegħi. Inti qatt minti l-arusa tal-Alla għax tgħid li inti Kristjan, jekk inti Kristjan u tgħid li l-liġi llum ma lekx taħta, mela allura inti m'intix arusa, ma inti arusa adultera. Tajt li inti Kristjan imma tagħmel bil-maqlub ta' dak li Kristu qed jgħidlek għax Kristu dejjem qalilna biex inżommu l-liġi tal-Alla biex nimxu mal-liġi ta' Alla. Biex nibdew il-programm tagħna ġdika kienet sempliċi introduzzjoni, irridu naraw issa x'qed tgħid il-kelma u ħaneqgħu fil-ktieb ta' Ħosea, x'qed ngħidu aħna meta qed ngħidu Alla joħroġna mill-qerq. U hawnhekk se ntikom żewġ skritturi fejn se nurikom il-qerq tal-knejjes illum sa fejn jasal. Il-għaliex ħafna jirreferu għal-Bibja ta' mhux qed ngħid li ma jikkwotawx il-Bibja u jkunu ċerti affarijiet qed jikkwotawhom tajbin. Imma l-mument li għedilek issa maħniex taħt il-liġi, mela mhumiex qed jippritkawlek il-verità kollha. U jekk inti m'intix tisma' l-verità kollha jiddispjaċini ngħid nofs verità hija xorta gidba. X'jiġifieri nofs verità? X'jiġifieri meta ngħid jiena minn fuq il-pulpti illum nisimgħu biss nofs verità u mhux il-verità kollha. U vers partikolari li jiġi f'moħħi se nitkellem fuq illum għaliex jiġi f'moħħi, għaliex dan huwa vers li jiena anki studjajtu meta kont nattendi il-Kolleġġ Bibliku għaw Malta, meta kont nattendi il-Bible College għaw Malta, jiena dan għal-vers kien ġo moħħi. U min-naħa l-oħra kont nisma' tagħlim differenti ta' dan il-vers, ma dan il-vers jiġi pritkat, imma min-naħa l-oħra it-tagħlim kien kontra dan il-vers. Ħa nispjegalkom x'irrid ngħid. Marru miegħi fil-ktieb ta' Ħosea kapitlu 4 vers 6. Diġà tafuh żgur, diġà qed tirrepetuh f'qalbkom, anzi ħalli nikkoreġi lil innifsi. Diġà qed tirrepetu nofsu f'qalbkom u hawnhekk fejn inżera l-qerq ġo qalbkom. U jekk jinżera l-qerq ġo qalbek mhuwiex faċli tneħħih, mhuwiex faċli tneħħih, trid tkun biss l-għajnuna tal-Ispirtu Santu illi jmexxik fil-verità. Żgur li qed juża dal-programm biex imexxik fil-verità, issa sta għalik inti tiġ tisma' dak li qed jgħid l-Ispirtu Santu. Ejja ħanaddu ħanaraw kif ġejna mqarqab dan il-vers. Vers huwa Bibliku, parti mill-Iskrittura da. Użajna parti mill-Iskrittura biex ġejna mqarqab. Araw. Mela, Ħosea kapitlu 4 vers 6. Jinqered il-poplu tiegħi minħabba in-nuqqas ta' għarfien. U dara kulħadd jafu. Huwa veru. Għax inti ma tkunx taf, tintelef. Imma xi ħaġa oħra li ma tafx hija li l-vers ma jaqafx hemm. U jiena dejjem tallimt meta kont nistudja illi meta inti qed taqra xi ħaġa tittaqra mill-biċċa qabel u biċċa wara biex Alla tara x'qed jgħid, tkun taf min qed jitkellem, il-min qed ikellem, meta kien qed ikellimhom, fejn kien qed ikellimhom, x'kienu ċ-ċirkostanzi li kien qiegħed ikellimhom fihom u ċ-ċirkostanza ta' Ħosea kienet illi l-poplu kien adulteru, ma kienx qed jimxi wara l-liġi tal-Alla. U hawnhekk fejn Ħosea qallu lill-poplu u qed jgħid l-istess ħaġa lilna jinqered il-poplu tiegħi minħabba n-nuqqas ta' għarfien. Imma issa ħankomplu l-biċċa oħra li ma tismax minn fuq il-pulptu. Il-biċċa l-oħra tal-istess vers għandna hawnhekk vers 6 ta' mhux xi vers ġdid, ma bdejniex xi diskussjoni differenti, l-istess vers. U billi int warrabt l-għarfien, inwarbek jien milli tkun assis għalija talli int insejt il-liġi tal-Alla tiegħek. Jien ukoll ninsa lil uliedek. Mela x'qed jgħidilna Alla hawnhekk? Hawnhekk Alla qed jgħidilna permezz ta' Ħosea. Isma' minħabba n-nuqqas ta' għarfien il-poplu jinqered. Imma x'inhu l-għarfien li warrabna? U Alla jgħidilna r-risposta jgħidilna talli int insejt il-liġi tal-Alla tiegħek.
Mela, Alla qed jagħmililna ċara permezz tal-profeta Ħosea illi l-għarfien hija l-liġi tiegħu. U għax aħna warrabna l-liġi tiegħu, konna mitlufin. Meta konna qed immorru wara l-Knisja ta' Ruma, nimmarċjaw wara l-istatwi, u jien naf forsi anki ssib min kien imur għall-kub terħu b'xi katina mdendla ma' laksa ta' saħ. Konna mitlufin. L-istess għadna mitlufin meta qed ngħaddu l-Knisja tal-Amerika illi bħalma qed taraw tippritka nofs dan il-vers ma tippritkax kollu. U jekk tippritkax kollu twaqqa' dak li qed jgħid Alla, għax Alla qed jgħid l-għarfien hija l-liġi tiegħi, wara l-liġi tiegħi tridu timxu biex timxu fid-dawl. Għalhekk nimxu wara Jaxua, Jaxua qal jien id-dawl, għaliex qal Jaxua jien id-dawl. Għax hawn min jgħidlu llum Jaxua d-dawl, ma nimxux wara l-liġi wara Jaxua. Minu Jaxua? Jaxua huwa l-liġi magħmul bniedem, it-Torah magħmul bniedem, il-kelma tal-Alla magħmula bniedem, dak huwa Jaxua. Mela jekk ħanimxu wara Jaxua, rid nimxi wara di l-istess liġi. Ejja ħalli ngħaddu għal skrittura oħra interessanti illi ħanaraw f'dan il-programm, illi tiġi pritkata nofsa u veru titħaq meta tara kif tiġi pritkata, x'inhu l-iskop li għalhekk tiġi pritkata din l-iskrittura fejn dak id-daħ il għaliex biex indawru din l-iskrittura għal dak li rridu waslu aħna, din l-iskrittura nafġuha u letteralment indawruha u nwaqqawha. Xi ħaġa li mhux suppost nagħmlu, meta nagħmlu hekk inkunu qed nagħmluha t-telfin tagħna stess. Il-kelma tal-Alla ma tistax iddawwarha, il-kelma tal-Alla ma tistax tawwiġha biex tippritka dak li joġob lilek għax hekk għandek f'moħħok, ma l-kelma tal-Alla tippritka biex twassal in-nies lejn Alla. Mhux biex wassal in-nies lejn il-Knisja tiegħek. Ejja ħanaraw dan il-vers interessanti sabiħ ħafna wkoll ta' u nitlobkom tmorru miegħi fil-ktieb tal-Proverbi, Ktib tal-Proverbi kapitlu 29 u hawnhekk fejn ħan iddiskutu naħseb xi erba' verżjonijiet ta' Bibja differenti ta' permettuli f'dan il-programm ħan nitkellem fuq erba' verżjonijiet ta' Bibja differenti ħalli taraw kif anke id-diskors għalkemm huwa differenti ma' il-messaġġ huwa dejjem l-istess u ma jinbidilx. U ħanibda billi naqralkom minn din ta' Sajdon, il-Bibja ta' Sajdon illi kien ġi anke persegwitat għax kien qaleb il-Bibja bil-Malti ma jimpurtax daka nagħmluh tal-im dal-boħra. Kapitlu 29 tal-Ktib tal-Proverbi, vers 18 jgħid hekk ara. Mingħajr id-deriet jintelaq il-poplu bl-alġim, iżda min ħares il-liġi imbirek u. Malaj, ħankisruh dan iż-żewġ tifrus ħalli ngħaddu sal-verżjonijiet l-oħra wkoll. Mingħajr deriet u ma hekk mhux qed jitkellem fuq id-deriet ta' Fatima jew tal-urs ta' jew li kienu jaraw borċin nadur. Hawnhekk qed jitkellem fuq affarijiet oħra. Issa taraw mill-iskritturi li għandna fuq x'qed jitkellem. Mingħajr deriet jintelaq il-poplu bl-alġim. Il-ġim x'inhu? Il-ġim huwa dak li jkollu żiemel illi r-rikkieb jiġbidlu biex ikun jaf il-fejn irid jimxi, jimxiex dritt tidurx lej il-lemin jew inkella jdurx lej ix-xellug. U qed jgħidilna mingħajr id-deriet il-poplu ma jistax jimxi fi triqatu, iżda min ħares il-liġi imbirek u. Mela daw id-deriet x'inhuma li qed jitkellem fuqhom? Ir-risposta qed tittejjilna fl-istess vers. Il-liġi. Jekk inti ma tkunx taf il-liġi, inti isek żiemel mingħajr il-ġin, poplu mingħajr liġi ma jafx fejn hu sejjer. Bħal dan il-poplu Malti li ma nafux il-Alla, poplu bl-ġin ma qas nafu fejn sejrin. Bit-taħwit ta' twemmin li għandna bil-twemmin ta' Ruma pagan, bit-twemmin issa Amerikan fals, l-liġijiet li qed jagħmel il-bniedem li kollha mmorru nxerru l-nadar u nċabċbu għalihom. Qas nafu fejn sejrin. Għaliex? Għax m'għandniex dik il-viżjoni, dik id-dera. M'għandniex l-istruzzjonijiet quddiem għajnejna, imma għax qed jgħid is-salmista ta' iżda min ħares il-liġi imbirek u. U mbagħad issib min jgħid illi pereżempju li Belani serb għax jiena qed inħares il-liġi. Iwa Alla qed jgħid bil-maqlub. Min ħares il-liġi imbirek.
Kif jista' jkun inti tiġi tgħid li jiena misħud u tirreferi għal sħabi li belaħħom Serb? Għaliex? Għax qed nimxu wara dak li tgħid il-kelma tagħna li qed Alla qed jgħid illi min jagħmilha jkun imbierek. Dik hija l-verżjoni ta' Sajdon. Ejja ħanaddu għall-verżjoni l-oħra issa. Il-verżjoni ta' dik il-Bibja li aħna ta' Slaleb. Illi anke issiba fuq l-internet Bibja bil-Malti tistgħu tirreferu għaliha. U il-Bibja ta' Slaleb, Proverbi 29 vers 18 jaqra hekk. Jekk ma jkunx hemm min iwissi, il-poplu jsir bla rażan. Imbierek hu min ħares il-liġi. Mela x'qed jgħidilna hawnhekk issa din il-verżjoni. Din il-verżjoni tal-Bibja qed tgħidilna hekk ma jkunx hemm min iwissi, il-poplu huwa bla rażan, ma fejn se jaqbad imur l-istess bħal malet l-oħra. Imma jwissi minn xiex. Jekk m'hemmx liġi fuq x'tidu jwissini dan. Anki l-Apostlu Pawlo qal li kieku ma kienitx il-liġi naqqas naf x'inhu dnub. Naf x'inhu dnub għax hemm il-liġi, għax il-liġi qed tgħid isma' ma tistax tagħmel hekk. Mela jekk ħanagħmel hekk ħanagħmel dnub. Il-liġi tgħidlek isma' trid tagħmel hekk, mela jekk ħanagħmel bil-kontra qed nagħmel dnub. Dak li qed jgħid f'dan il-vers, f'din il-Bibja ta' Slaleb, qed intellawkom anke il-verżjonijiet differenti fuq l-iskrin biex intom tkunu qed taraw bajnejkom dak li qegħdin ngħidu. Tajjeb, verżjoni oħra interessanti, verżjoni li ma tantx nuża fit-tagħlim meta nkun qed nagħmel il-programmi, imma illum ħan nirreferi għaliha. Għaliex għax qed nitkellem fuq it-tagħlim qarrieq tal-Knisja Protestanta daw li protestaw pratikament protestaw kontra Alla, ta' xu jgħidu li protestaw kontra l-Knisja Kattolika, imma għadhom sallu jimxu wara twemmin li vvintat li ħolqot l-Knisja Kattolika. Allura fl-opinjoni tiegħi daw protestaw kontra Alla u mhux kontra l-Knisja Kattolika. Imma ejja ħanaraw il-Bibja Protestanta xi tgħid fi Proverbi 29 vers 18 fejn m'hemmx revelazzjonijiet il-poplu jkun bla l-ġim iżda min ħares il-liġi imbierek u. Grazzi mulej li dal-vers ma ndunawx bih u allura ma naħħuħx minn ġol Bibja, tajjeb? Għaliex suppost naħħuħ minn ġol Bibja, x'da ma jaqbilx ma dak li jipritka huma, li jgħalmu huma jgħalmu li maħniex taħt il-liġi, hawnhekk fil-Bibja Protestanta jien għandi miktub iżda min iħares il-liġi imbierek u. Fejn m'hemmx revelazzjonijiet? X'revelazzjoni jrid ikollok inti biex timxi fi triq it-tajba u ma tintilifx u biex ma tdurx lejn il-lemin u lejn ix-xellug. Dan kliem li qalulna Alla fil-Proverbi. Fuq il-kelma tiegħu, fuq il-liġi tiegħu, fuq l-istruzzjoni tiegħu irridu nimxu. Dik hija revelazzjoni. Ejja ħanaraw issa verżjoni oħra differenti, ir-raba' waħda, u din id-darba ħammorru f'Bibja bl-Ingliż. U se nuża il-King James Version għalkemm kultant ma tantx toġobni imma għandha affarijiet li huma tajbin ukoll. Ma peress li l-Knisja Protestanta tirriklama ħafna din il-Bibja l-istudju meta jiena qed nagħmel l-istudji miegħha waħdi u naddih lilkom nuża din il-Bibja wkoll. Ejja ħanaraw x'tgħid. Il-King James Version fil-ktieb tal-Proverbi 29 vers 18 jaqra hekk. Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Din hija l-verżjoni ta' King James. Ma nistgħux ngħidu forsi hemm xi translation ħażina fil-Malti, mhux hekk li jgħid Alla, ma King James il-Bibja l-istess ħaġa qed tgħidilna where there is no vision. U għaliex qed insemmi għalija, għax interessanti nkunu nafu, pereżempju ma nafx qatt x'intqajtu miegħu intom jekk insibu intallaħħulkom ħatarawh diskussjoni bej Miles Monroe illi kien pastor ta' knisja illum huwa mejjed u Benny u da Miles Monroe beda juża nofsa mill-vers where there is no vision, the people perish, sabiex ilessa il-qoddim il-vizjoni li ju kellu. Ma nistax nifhem kif Alla ta' vizjoni tal-missjoni tiegħu ma qallux li din missjoni kien se jaħsar dielu ħesrem beta miet fi krex ta' aeroplan.
Il-żball li jsiru hawnhekk fil tiegħi. Meta jikkwotaw di where there is no vision, għandi viżjoni jintaw l-viżjoni li jkollhom jiftħu lek pjanta ta' knisja l-ġmil tagħha kbira, ma nafx kemm il-metru ta' art trid fiha biex tibniha di l-knisja kollha. Mhux dik il-viżjoni li għalija qiegħed jirreferi għalha dik il-viżjoni tiegħek, mhux il-viżjoni li takalla dak x'tixtieq int. Malla qed jgħidilna nqatgħu mix-xewqat tad-dinja, ħallik bil-ġebel, inti li tressaq in-nies lejn Alla xogħolok. Jiena naf min xogħlu li jressaq il-poplu Malti lejn Alla x'Alla ma jafux. Nista' ngħidilkom sal-lum il-poplu għadu ma jafux il-Alla. Ġifieri ma nafx jien viżjoni li fallit allura din. Għax Alla ma jfallix l-affarijiet tiegħu. Allura kien irridu nistaqsu aħna meta qed ngħidu where there is no vision. Il-vision tagħna jew ta' Alla? Hija l-viżjoni ta' Alla. U x'inhi l-viżjoni ta' Alla? Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law. Happy is he. Dak li jżomm il-liġi huwa kontent. Mela l-poplu jintilef, il-poplu jiġi bla rażan għaliex għax m'għandux il-viżjoni tat-Tora, għax ma ġiex mallem l-iskrittura l-kelma ta' Alla fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè xi tgħid. Għalhekk il-poplu jintilef. U ejja naqtawa di li m'għadniex taħt il-liġi ħbib tiegħi. Tħallux tbejjet aktar ġo qalbkom. Jekk ma tidux temnu lili laqqas għamlu r-riċerka. Isimgħu għalliema oħrajn li jafu x'qed jgħidu. Illi mhux veru l-liġi spiċċat, mhux veru l-Ġesu wettaq il-liġi biex aħna ma wettquhiex. Anzi, Pawlu jgħid aħna inwettqu il-liġi permezz tal-fidi tagħna. Għax nemmnu f'Jaxua, nimxu mal-kelma tiegħu, nimxu għalih, nimxu mat-Tora. Dak li qed jgħid Pawlu, aħna x'nemmnu bil-fidi nwettqu il-liġi. Imma għala kemm ipoġġi hawnhekk sabiħ is-salmista li nagħmlu referenza għal Salm 119 morru waqrawh paragrafu kuljum jekk hemm bżonn naqraw vers wieħed biss kuljum għax kull vers fih xi ħaġa x'tifhem. Kull vers, mhux kull paragrafu. Morru aqrawh u meditaw fuq dak li qed tisimgħu. Imma xi ħaġa li s-salmista jgħid f'Salm 119 vers 163 jgħid hekk: il-qerq nobodu u nistkerħu, imma il-liġi tiegħek inħobba. U jiena bħas-salmista ngħidlhom le jiena l-liġi tiegħek inħobba, għalhekk irid nimxi warajha, għalhekk tlaqt mill-qerq tal-Knisja li kont nattendi għax inħobb il-liġi t'Alla. Imma innutaw kif is-salmista qed jikkompara l-qerq mal-liġi. Il-qerq nobodu nistkerħu, imma il-liġi tiegħek inħobba. Qed jikkomparaw kemm hu kieħ il-qerq nobodu u naħħarbu, nistkerħu, immur il-bot minnu ma liġi tiegħek irid inħaddana, irrida dejjem f'qalbi, irrida dejjem ġo fija. Għax permezz tagħha jien irrid ngħaddi għal ħajja ta' dejjem. Jekk ħanqod nikser dik kull jum x'kan ħaniġi l-ġudizzju tiegħi se jgħid li ismek mhux fit-tib tal-ħajja daqshekk. Xi ħaġa interessanti jekk tħobbu taqraw is-salmi, morru f'salm wieħed. Salm wieħed li huwa interessanti wkoll. U interessanti li dan is-salm huwa l-ewwel wieħed. Jiftaħ is-salmi l-oħra, iwittita għas-salmi l-oħra. Mhux għax huwa l-ewwel salm li kitab is-salmista, imma għax Alla permezz tal-Ispiritu Qaddiż tiegħu mexxa il-min kien qed jagħmel dina il-kollezzjoni ta' kotba mexxih biex is-salmi jinbeda b'dan l-ewwel salm. U ejja ħanaraw x'jgħid salm wieħed. Marru miegħi hemmhekk salm wieħed ħanaqraw x'għandu jgħid dan is-salm. Ħini il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx għall-laqat taż-żebblieħa. Vers 2. Imma l-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Naħseb dan jrid xi 6 programmi waħdu daw iż-żewġ tifrus, aqqas is-salm kollu tara ż-żewġ tifrus. Għaliex? Għaliex u qed jgħidilna li bniedem ħieni ma joqgħodx fil-laqgħa taż-żebblieħa. U aħna nistaqsu ma l-laqgħa taż-żebblieħa xi tkun? Il-laqgħa taż-żebblieħa ir-risposta tagħha dik il-mistoqsija hija vers 2.
Imma fil-liġi tal-mulej ilha xqa tiegħi. Jekk inti wieħed minn dawk illi temmen li m'għadniex taħt il-liġi, jekk inti wieħed minn dawk li temmen li Ġesu waqqa' il-liġi, illi jekk inti wieħed minn dawk li temmen li Jaxxua ġie biex iwaqqa' l-liġi u l-profeti, allura inti tagħmel parti minn dawk il-laqgħat taż-żebblieħa. Għaliex? Għax dawn il-mexxejja reliġjużi li jgħidu li m'aħniex taħt il-liġi tal-Alla llum qed iżabbilħu lil Alla. Dak li qed jagħmlu fil-laqgħat tagħhom meta jiltaqgħu mal-kongregazzjoni u għalhekk qed jgħid ħien il-bniedem li ma jattendix għal dawn il-laqgħat, imma dak il-bniedem li moħħu huwa fil-liġi tal-mulej hija l-għaxqa tiegħu huwa bniedem imbierek, bniedem ħieni. Il-differenza tinsawx qed nitkellmu fuq il-qerq. X'inhu il-qerq li joħroġ minn dan is-salm? Ħa ngħidilkom x'inhu l-qerq li joħroġ minn dan is-salm. Vers 3 jiġi pritkat fil-knejjes. Vers 3 saru anki kanzunetti fuqu. U tgħix kemm nimmeditaw x'kien nisimgħuha u nibdu nistaqtu mal-art u nixxejkjaw. Araw vers 3 xi jgħid tarawh. U bħal siġra mħawla ħbejn ix-xjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-waraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Dinha xi ħaġa li żgur bħali intom ġieli smajtuha meta il-mexxejja tal-knejjes jollu l-Bibja u jgħidu din hija l-kelma tagħna, jiena nemmen li għandi dak kollu li tgħid li għandi, jiena sejjer il quddiem u mhux lura, jiena tela l fuq u mhux niżel l-isfel, jiena r-ras u mhux id-demb. U sewwa qed jgħidu x'qed jikkwotaw dan il-vers. Imma biex tasal f'dik il-pożizzjoni f'ħajtek, l-ewwel ma tittamel huwa vers 2. Tkun imbierek għax inti timxi mal-liġi tagħna. Jekk inti wieħed minn dawk li tippritka li m'għadniex taħt il-liġi, jiddispeċini ngħidlek inti lura ser mhux il-qudiem, inti l-isfel sejjer mhux tiegħek għal fuq. Inti m'intix ir-ras inti d-demb. Biex tikkwalifika għal-frott ta' vers 3 titkun parti mis-siġra ta' vers 2. U s-siġra ta' vers 2 hija l-liġi tagħna, l-istruzzjoni tagħna. Jekk inti taqpa' tgħid li m'intix taħt il-liġi, mela inti ma tikkwalifikax biex tkun dik is-siġra imħawla ħdejn ix-xjat tal-ilma u li tagħmel il-frott fi żmienha. Dan qed jgħidu s-salmista mhux jien. Imma qed taraw il-qerq meta nużaw biss vers wieħed minn salm sħiħ. Ejja ħanalmu s-salm kollu. Ejja ħanalmu t-tieni vers illi fil-liġi ta' mulej trid tkun l-għaxqa tiegħek. Ma tistax tgħallem hekk fil-knejjes moderni llum għaliex? Għax il-mument li inti tmur ġo knisja moderna u tgħid l-għaxqa tiegħi fil-liġi tal-mulej. U ma jgħidulek isma' x'bil aħna m'aħniex taħt il-liġi u jitilqu l-barra. Imma qed tarawh il-qerq. Mela x'qed ngħidu li meta Alla joħroġna jsejħilna biex noħorġu minn dik it-tip ta' ħajja u ngħaddu f'ħajja oħra, ikun qiegħed jistidilna biex ngħaddu issa minn dak li hu fals għal dak li huwa verità, għal dak li huwa vera. U x'inhi l-verità? X'bajna nsemmuhom dal-iskritturi li ħanerġa' nsemmilhom? Forsi jidħlu ġo moħħkom. Salm 119, vers 60. U għal min jinteressaħ, vers 119 qed nagħmlu studju fuq u s'issa wasalna fit-tielet programm għax qed nagħmlu studju fuq kull paragrafu. Għandna xi 22 programm x'intellawlkom, morru simgħuhom ħadd tkunu tafu x'qed jgħid is-salmista fuq il-liġi tagħna kemm qed jgħid li m'għadniex taħt tal-lum. Imma aħna naqraw vers 160 għalissa. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek. Mela qed jgħidlu il-qofol ta' kelmtek huwa għal dejjem. X'inhu l-qofol tal-kelma tagħna? L-istruzzjonijiet tiegħu. Minn hemmhekk insiru nafu min huwa Alla aħna. Għalhekk Alla qed joħroġna minn ġol Eġittu biex insiru nafuh. Għax ma konniex nafuh fid-dinja fejn konna, imma kif se nsiru nafuh? Kif se nsir nafu l-Alla jien? Billi tara x'qed jgħid fl-istruzzjonijiet tiegħu, it-Tora tiegħu xi tgħid għaliex. Għax l-istruzzjonijiet tiegħu, it-Tora tiegħu hija il-karattru tiegħu. Minn hemmhekk tkun taf min huwa Alla inti. Minn hemmhekk tkun taf xi tagħmel biex tersaq lejn Alla, biex tkun tista' tersaq qrib tiegħu u jaċċettak. Iva, ħbib tiegħi.
Jaxua huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Permezz ta' Jaxua rridu nersqu qrib Alla. Ma tinsewx Jaxua huwa l-kelma tal-Alla. Milli toqgħod tgħidlu f'isem Ġesu li tolbok, mhix xi formula ta' mhux għax tgħidu f'isem Ġesu li tolbok Alla ħisimak. Kemm tfisser dik il-f'isem Ġesu li tolbok, kemm tfisser ħbib tiegħi. Ejja ħankomplu. Għal dejjem digriti tal-ġustizzja tiegħek. Mela il-liġi tal-Alla qed jgħidilna s-salmisterja d-digrit tal-ġustizzja. Fuq dawk ħan iġu ġudikati. Fuq dawk l-10 mandamenti ħan iġu ġudikati. X'ħad jgħidu l-mulejx tkun qudiemhom u jgħidlek għax int żammejt 9, da ma żammejtux, la ma żammejtx wieħed isek ma żammejtx kollox. Hekk hemm miktub fl-Iskrittura mhux jien qed ngħidu. Jekk tikser wieħed isek ksirthom kollha. Meta qed ngħid tikser għax taqpa s-sabbat saqajk u twebbes rasek li ma tixtimxi magħha. Biex nagħmilha ċara x'naf li jkun hawn min jipprova jqabbad difrejh ma kollox biex jipprova jwaqqaf l-argument. Imma anke Jaxua meta kien qiegħed jitlob għalina fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 17 vers 17, talba mill-isbaħ li Jaxua għamel għad-disċipli li kellu madwaru, imma qallu mulej mhux għal dawk biss qed nitolbok, anke għal dawk l-ħartini, dawk li se jiġu wara, jiġifieri għalija u għalik. X'qallu Jaxua lill-Alla meta talab għalina? Qallu qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi verità. Ma jekk tkun qaddis, jekk tkun maqtuħ is-separat għal Alla, jekk tkun parti mill-poplu ta' Alla, mill-assembleja ta' Alla, jekk tkun parti minn Iżrael, trid titqaddes permezz tal-verità, permezz tal-kelma ta' Alla, permezz tal-liġi tat-Torah. Dik trid tgħix biex tkun qaddis, ma dik trid timxi. Araw l-Apostlu Petru x'qala, ħamurru fl-Apostlu Petru, ħalla ma jgħidulniex li aħna dejjem nitkellmu fuq it-Testament l-Antik. L-Apostlu Petru fl-ewwel ittra tiegħu, l-ewwel kapitlu, u ħnaqraw versi 14, 15 u 16. Bħala awlied ubbidjenti, ma qas ħankompli naqra, di mhux tajba di litra. Tkun ubbidjenti lejn xi ħaġa, lejn xi jekk m'hemmx liġi, lejn xi ħankun ubbidjenti jien. Nafx qed tgħid li Jaxua, nerġa' ngħidlek Jaxua huwa t-Tora magħmul bniedem. Mela biex tkun ubbidjenti tittimxi wara t-Tora. Bħala wlied ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injuranza tagħkom. Iżda bħalma qaddisu dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha għax hu miktub kunu qaddisin għax jien qaddis. Irridu nkunu obbedjenti, irridu nisimgħu Jaxua x'qed jgħidilna, irridu nabdu dak li Jaxua qed jgħidilna. U Jaxua sa fejna fien fil-Bibji kollha tiegħi li għandi ma nafx kemm il waħda għandi bil-Malti u bl-Ingliż, dejjem smajtu jgħid ara ma taħsbux li ġejt inwaqqa' il-liġi u l-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqa' il-liġi u l-profeti, dejjem hekk għandi miktub. Mela jekk Jaxua qed jgħidli ma ġejtx biex iwaqqagħhom, ifisser li issa rid nemmen fih u għax nemmen fih nimxi wara dik il-liġi. Naf, mhux għal widnej kulħadd dan il-messaġġ bib tiegħi. U dan il-messaġġi huma biss għal dawk li jridu verament jersqu lejna, għal dawk li verament iħobbu l-Alla, dawk li jħobbu lilhom infushom, dawk li għadhom iħobbu d-dinja, daw il-messaġġi mhux jinżlulhom tajjeb. Araw x'qal Iżajja 55 vers 7, ħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femtu, ħajjerġa' lura għand il-mulej u jħen għalih. Għaliex għandu jħenna lik il-mulej? Jekk m'hemmx liġi inti ma kont qed tagħmel xejn ħażin. X'għandu l-fejn jħenna lija? Żgur li għandu l-fejn jħenna lija. Għax meta kont qed ngħix fid-dinja, kont qed ngħix fil-ħażin. Għaliex? Għax ma kontx qed nimxi wara l-liġi tiegħu għalhekk kont qed ngħix fil-ħażin. Jekk issa jiena sirt Kristjan, u xorta mhux qed nimxi wara l-liġi tiegħu, xorta qed ħażin, xorta għandi bżonn dik il-ħniena kbira ta' Alla. Għalhekk bibti jridu niġu qudiemu fit-talb fis-sawm u nitolbuh. Bil-ħniena ħalli verament jurina l-verità u żgur jiena ċert minna di mhux forsi li jekk Alla jurrik il-verità se jurik biex timxi fil-liġi tiegħu. U mhux se jgħidlek fit-talb ta' tixkas ta' m'hemmx liġi llum, mhux se jgħidlek hekk Alla. Għaliex Alla mhux Alla tad-diżordni. Anzi Alla huwa perfett u jekk mhux Alla tad-diżordni jfisser
li għandu liġi, għax jekk m'hemmx liġi hemm diżordni, dik li tfisser jekk inti m'għandekx liġi, inti banana republic, hemm diżordni sħiħa. Imma Alla mhux Alla ta' konfużjoni dinna l-Apostlu Pawlu u jfisser li Alla għandu set of rules, għandu set ta' regolamenti, għandu liġi li rridu nimxu warahom iva. Ejja ħanaddu għal l-aħħar skritturi ħalli nikkonkludu dan il-programm. Ktib ta' Levitiku, kapitlu 11, vers 45. Għax jien il-mulej li tellajtom mill-art tal-Eġittu biex inkun Alla tagħhom u intom tkunu qaddisin għax qaddis jien. Mela qed jerġa' jgħidilna Alla. Għalfejn ħariġna mill-Eġittu. Alla ħariġna mill-Eġittu biex ikun Alla tagħna. Biex ikun Alla tagħna liġi kif għandna nimxu warajh. Issa forsi intom tajduli ma tib tal-Levitiku dak għallu tal-Iżraeliti ta' dak iż-żmien kien miktub. Nerġa' noħodkom fl-ewwel programm ħbib tiegħi. Il-profeti kienu qed jitkellmu wara li ħarġu minn l-eżilju tal-Eġittu. Il-profeti kienu qed jitkellmu fuq il-ħelsien mill-Babilonja u l-ħelsien għallum il-profeti jitkellmu fuq dawk in-nies li llum qegħdin inferxin mad-dinja kollha, riżultat għax kisru l-liġi mis-sirijietna, għax mis-sirijietna kisru l-liġi, ġew inferxa mad-dinja kollha u Alla qallhom ħadd tkunu f'nofs il-ħżiena, ħadd titkaxklu magħhom, ħadd morru wara Allathom, ħadd tibdu tadorawni bħalma jadorawni huma minn fommhom u mhux minn qalbhom. Kollu qalulna Alla da. Imma uża l-profeti biex jedin nisma' ma jiena ħanerġa' insejħilkom lura. Huwa interessanti li f'dan iż-żmien il-mulej qed isejħilna lura. Għaddejjin mill-aħħar ġublew, il-120 ġublew, għaddejjin ġo fih, ma fadalx ħafna żmien ħbib tiegħi. Ejja ma ntawlux, ejja ma noqgħodux nilagħbu. Il-Knisja mhuwiex post li nqogħdu nilagħbu biha. Ejja verament ħankunu parti minn l-Assembleja ta' Alla. Għaliex qed nerġa' ngħid, għaddejjin mill-aħħar ġublew, għaddejjin wasalna fl-aħħar żminijiet. Alla qed isejjaħ il-poplu tiegħu u se tiġi ġurnata fejn minnu barra u minnu ġewwa. U aħjar li tkun ġewwa minn issa milli teqpa' msakkar barra bħalma ġralhom dawk il-5 verġni. Imma qed naraw li Alla ħariġhom mill-Eġittu biex issa ġabhom fl-art imweda. L-istess bħalma lilna ħarriġna minn dik id-dinja li konna fiha u qed idaħħalna suppost fis-saltna tiegħu. U qed idaħħalna fis-saltna tiegħu. Aħna qed nilagħbu bil-liġi u ma rridu nkunu taħtu ma rridux nkunu taħtu diki. L-aħħar skrittura. Nerġa' mmur għal Testament il-ġdid biex nagħlaq dan il-programm. L-aħħar skrittura l-ewwel ittra li Ġwanni kiteb l-ewwel ittra it-tieni kapitlu vers 4 fejn jaqrek. Min jgħid jiena nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu huwa giddieb u l-verità mhijiex fih. Dan qed jgħidu Ġwanni mhux jiena Martin Stivala, Ġwanni qed jgħidu. Qed jgħid isma' jekk inti tgħid li jien Kristjan, jekk inti tgħid li inti timxi wara Jaxua, jekk inti tgħid li inti timxi wara Ġesu, imma ma żommx il-kmandamenti għax tgħid li m'għandekx taħt il-liġi, il-verità mhix fik. Mhix veru għandek l-Ispirtu Santu fik, għax kieku għandek l-Ispirtu Santu fik se jmexxik għall-verità. U kieku l-Ispirtu Santu jmexxik għall-verità ma tistax titla' fuq il-pulptu u tgħid illi llum is-sibt m'għandniex għalfejn nżommu qaddis, dak mhuwiex l-ispirtu tal-Alla li qed jitkellem minn ġo fik. Mela rridu noqogħdu attenti, xi spiritu qed jitkellem minn ġo fik meta qed tgħid aħna m'aħniex taħt il-liġi. Il-jum tas-sibt illum m'għadux għalina, illum nistgħu niklu laħam maħmud. Qed narawx qed jiġri madwar id-dinja bħalissa minħabba laħam maħmud li ttiekel. Ma tistax inti tgħid isma' praise the Lord imma l-festi tiegħu aħna ma nżommuhomx ta' għax irridu nżommu l-Christmas, irridu nżommu l-Easter, irridu nżommu San Valentino, u irridu nżommu l-Halloween issa wkoll bħal dak li qallu biex tikol biċċa cake bl-icing sugar tittoqgħod tistenna il-miliet jiġi. Ma tafx tagħmel cake fi frar, ma tafx tagħmlu f'Awwissu l-cake. Imma għalfejn tistenna l-Easter jasal biex fil-Knisja ikollna nisibjaw il-figolli, hija użanza pagana, xi ħaġa li Alla jobborri. Xi ħaġa li Alla jobborri.
U qed issir ġol knejjes tara nies Kristjani jirreklamaw li qed inbijaw il-figolli. Biex tagħmel torta tal-intrita u tiksija bil-ġelu mal-fejn tistenna li jister jasal. Ma tafx tagħmel torta tal-intrita u tiksija bil-ġelu f'Novembru u f'Jannar u f'Frar. Ħbib tiegħi, dawn huma l-affarijiet li Alla qed isejħilna biex noħorġu minnhom. Jiena l-parti tiegħi qed nagħmilha, nistax qed inwasslu s-sasta għalik jekk tix tisma' jew ngħidilha xi ħaġa oħra fuq il-kuxjenza tiegħi m'għandi xejn qed inwassal dak li hemm miktub verament fil-kelma. Alla qed jgħidlek isma' oħroġ mill-Eġittu, ejja ħandaħlek fis-saltna tiegħi, ejja ħalli naqtak minn dak il-qerq, minn dak it-talim faċ, minn dak it-talim pagan li dejjem trabbejt fih, ħalli mexxik għall-verità u tkun ħin, tkun imbierek hekk qalilna s-salmista f'salmu wieħed. Imbierek minn ħares il-liġi ta' Alla min jgħixha u jimmedita fuqha lejl u nar. Allum ħani għafaw bibtijaj bħalma dejjem nedilkom għad toqodu fuq dak li jgħid il-bniedem uqodu bis fuq dak li miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika nixtuqulkom il-ġid u lena dak kollu li tixtaqalkom, dak kollu li Alla għandu għalikom jalla tirċevuh meta timxu fi triqatu sakemm niltaqgħu fi programm ieħor. Shalom.